Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Jason Azzopardi ta' appoġġ lill-President Amerikan Donald Trump għad-deċiżjoni li waqqaf l-immigrazzjoni lejn l-Istati Uniti. L-appoġġ lejn Trump minn Jason Azzopardi ġie wara li Azzopardi fetaħ kwerela sabiex jiġu investigati mal-40 soldat il-Brigadier Jeffrey Culmi u l-Prim Ministru Robert Abela. Jason Azzopardi qed jakkużhom bi qtil volontarju ta' immigranti, pena li ġġor magħha għomor il-ħabs. Jason Azzopardi għamel like fuq tweet ta' Donald Trump li waqqaf l-immigrazzjoni lejn l-Istati Uniti imma jakkuża lis-soldati bi qtil ta' immigranti. L-aġir ta' Jason Azzopardi sab l-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija li saħansitra mhux biss iddefenda lil Azzopardi iżda anke rrepeta l-akkużi. L-avukat Azzopardi aġixxa biss bħala avukat fil-qadi tad-doveri professjonali tiegħu.